Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie Ton. Thank you inti tal-li ġejt stedintni fuq il-podcast tiegħek. Mela, qabel ma nibdew l-intervista ngħidu grazzi lil Patrick Prince. Bħalissa d-dej UFO. Naw ħaddej bħalissa. Qed jipprintja li UFO, Mirko. Għand Patrick ħanħallukom is-socials tiegħu fejn tistgħu tidħlu taraw. Patrick vera bniedem paċenzju sal-ostja. Dakinhar morna naraw kif jaħdem dal-printer u vera kienet interessanti u dam jispjegaw biex fimtu jien jifmu kulħadd. U għandu diversi affarijiet oħra, bħal tistgħu wkoll turnaw xi t-shirts, Max u affarijiet keychains bil-riklami jew isem. Kont se ngħidlek għandek souvenirs tiegħek speċi wkoll? Issa fl-aħħar intu wieħed li nixtuhom da mhux xejn ta' fl-aħħar intu wieħed issa. Bdejt nagħtu wieħed il-kull mistieden. Kull min jiġi. Sabiħ kollok t-shirt ta' Sajan, no? Le, ma qed nagħtu jew mag jew. Le, 3D print qed nagħtu għal forma tal-jen u hekk. Tajjeb. Mela. Nħobbhom dal-affarijiet. Mela Ton. Grazzi tal-għajt l-istedina. Thank you inti tal-li ġej stedintni. Mela, fej kont l-axħar issa? Issa kont Brussell, mort tal-Belġium minu tifel, morna festival, Grass Pop, kien tajjeb, mamlet ix-xita, kien imtajnu ċaflis, insomma, maħadna pjaċir. Kienet atmosfera tal-ġen. Għajt balla Benz li anki li biex nabom snin. Interessanti. Sabiħ ta' nishtiq mur konserta. U l-Scorpions emma għadhom, issa volja kibru. Ma taw kunċert tal-ġen. Mela Ton, morna l-Ghost Hunt, ma tantx kienet. Is-sekket tistina qed tildru wkoll hemmhekk taf kemm badna hemmhekk issja u għandna footage ġifi provi li anke kien hemm taqbadlu saqajh u issir meta konna hemmhekk xejn, assolutament xejn. Naqra ma mit-toilet ħadd. Ma toħdulhomx kopji dal-affarijiet. Jien niftakar darba l-White Fox u għal-darba li mor Ghost Hunt kont qasni nafuqhom dal-affarijiet għax jiena kienu daħluni ħabba li viedu xatt li nifhem ifhimni. Imma għandi idea fuq UFOs u fuq l-aljeni fimni għax indaw ħabbhom dal-affarijiet. U niftakar konna morna hemmhekk White Fox qed ngħidlek ġewwoni nitkellem waħdi, l-affarijiet li kien hemm inkredibbli, speċi qed nitkellmu l-ewwel ma bdejna kien hemm il-K2meter. Il-K2meter huwa dak l-oġġett li jkun fidejna li jxellu dak il-bozzozz. Jekk jgħid lejk ħajjexellu iktar il-bozzozz. Ma kont naqas nafuqhom dal-affarijiet jien. U niftakar kien hemm Andrew x'kien kuljum u bħalis Frendo għatlu Endu danna, għarajt għet jisu disko, għalli dak għet jiġu l-spiriti dek għatlu għallina, sibtu għet jiġbid l-sajja. Imma vera kien sewa għet jgħid. U niftakar, għedinem ġoddika dlam ċappa, għet nitkelmu ma spiritu għek. U f'daqqa għada, derħdeja, bħal globu għek jixel. Għamma t-nejdu, bezzat, imma l-jajja dak jisu kullu ta' tubu għek. Nifħam istek, sparixxat, mi għetni ġennen jien. U fl-istess ħin għetna li rajdi biex, għed nisma għawa widnejja. Sija xaħt għet jaqisu b'nifsu maqtu se. U jena t-timma jena forsi għet nibza forsi l-moħ għet jgħamil ċertu tiksu ma tkellim xejn. Fuq din imma mat fuq il-dawl kienem nis qoddim għetu nisma. Kienem niftakar nisa tovok miż-żewġin Maltin. Have you seen a bright light here next to me? Għallu li yes, Antoine. We saw it, għattejja, mela minix nġennen jien.
U fl-istess ħin waqt li qed ngħid u għadni qed nisma' dan l-imbierek wara widnejja. U f'daqqa waħda minn dawn in-nisa torok qal oh my God, he's breathing in my ear. Mela ħaq l-sina mhix qed niġġennen. X'anki jiena? Me too. It's been a long time breathing in my ear. Issa, u ma tiftakar wara ftit jekk waqfna nitkellmu mal-ispiritu hekk. Din kienet rekord ma ħobx nirrekord, jiena daqsxejn superstizzjuż, jiena li sarem u daqshekk ma ħobx inġor xejn miegħi. Hawn min jirrekordjhom. Qalt li come here, Anton, listen to this. What have you seen a bright light next to me? Tal-imbierek tisimgħu ta' whispering. Bright light. Jajjen, kon ksaħt silġ niftakar, kon danni fil-bidu, dak iż-żmien kon għadni għas-għavallum, biex għax ma nibżax ta' cowboy tal-li ma nibżax, tamma ta' fint għandek iktar konfidenza. Nejjem mort hemmhekk kien ħsibt li ħan esperjenza xi ħaġa, nixtieq nesperjenza xi ħaġa paranormali ma nafx. Issa vera lilek tħassajt għax naf kemm xtaqt esperjenza xi ħaġa paranormali. Ma nafx. U din bħal inti kont hemm tiftakar meta kien hemm ix-xettiċi. Għattom jien 12 sena ninvestiga l-paranormal. Inutili tgħidu tipprovaw iddawru ma ħadd m'għandu risposta fuqhom dal-affarijiet. Ħadd. Le, hemm affarijiet ċertu affarijiet ikunu strambi, all right, imma ċertu affarijiet. Ġieli ikun hemm xi affarijiet ikun hemm spjegazzjoni, però inutili qogħdu jduru niftakar. Anki eżempju naf il-lok fejn qiegħed jista' jkun jien naf anki xi annimali jew hekk li jistgħu jagħmlu ħsejjes. Ġieli jkun hemm każijiet, mela. Pereżempju ma tinti meta jkellmuk. Jena tgħid li jkellmuk xi ġifieri. Di ma qed naraħħa stramba jien tal-EVP, Electronic Voice Phenomenon. Ħanejdlek sajjan. Naraħħa stramba xi sinti qed taqbad. Jgħidlek ismek. Dik għaddiet famuża kien anke programm fuq il-Malti. Kien għajat li jismi dak ukoll, kont għadni fil-bidu. L-istess hekk bil-kantalina, Antoine, jinġod lamċa pajwa madonna dawk nisni li għajat. Ġifieri, għaw anki meta jkellmek ħażin, għax ikun hawn min jgħidlek forsi inti taqbad xi ħaġa mir-radio. Imma radio ma jitkellmux ħażin. Jiena ta' konġu dik id-dar kienu nies puliti ħafna. U jiena bqajt relax bil-qed u qed nitkellem mal-ispiritu nħaraq għax mhix nibża. Għalli li. U kien hemm dis-sinjura saret ħammala għatla, jiena sewwa smajt jgħid li jien mismet naqra qalt li Antoine ta' għad waqfet tkellimna ħażin. Mhux qed inkellmek ħażin. U skit mbagħad. Però wkoll tallimt li ġieli għalhekk għajat lili wkoll meta inti tkun karattru pożittiv. Huma ġeneralment ħafna minn ikunu enerġija negattiva. Allora inti qisek ta' teddida għalih. Dak fil-fatt meta għajat li Antoine għaddit sena u ma tkun iktar konfidenti fil ma konx qed nibżaw u qed tkellem lin-nies. U għatlu, titkellimni lili? Għalli li bl-Ingliż, It's you again? Saħi. Yes, it's me. You want to talk to me? Għalli li bl-Ingliż? Shane ma kellimni. U daw ma tirrekordjaw, ma jirrekordjaw. Naħseb id-dru għandu, anke ta' Antoine, il-recordings għandu, itlobom lu Kintana xie footage? Għandu footage iwa. Għand fuq YouTube imqijat. Ija? Imqijat. Fil-fatt anki dakinhar stess niftakar. Għanina help me l-istess jisaf dik il-kantalinek. U niftakar kien hemm ditfajla. Għallu fiex nistgħu ngħinuk. Qabbes idru, għallu qed attenti x'jista' jkun trap. Qabbesu? Ek mux vera mut sobtu issa. Ma bellaħni, Għattost, jajjen. Ġivi duq jisu xamma, għallu għattent għalla xista jkun trap. Kif għallek qabbesu? Dattillest, Esperienza xi ħaġa minn dak iżmillaw jew xejn. Mill-aħħar mis-sena l-oħra. Fimni illi naqra mammu, kemm jisum daħal l-aħħar kemm minna bil-Covid jisnilna mammu. Però għanvejt nagħmel ghost, ħantex għandi domanda kbira ta' nies jgħiduli. Però ma nixtieqx immuru ħafna, għax meta jkun hemm ħafna isek ma tantx taqbad. Imma ngħidok nagħmlu oħra, jienu inti, pereżempju kif tiġi Mirko wkoll u forsi Rene nkunu erba', ma nkunux ħafna. U ma tħalli nerġa' nagħmel u ma tieħor żgħar. Jiena biża da' ghost hunt. Imma mhix terġa' tipprova.
Nara waste of time. Le. Ma nafx, dik l-opinjoni tiegħi marret il-ħadna Le, ismani, dika kontat anke li xettiċi, meta qalu jisum daw jgħidu li mhux vera tejn isma' m'għandix ħin x'naħli. Le, jew mhux qed ngħidlek mhux vera għax tkun waħda f'miljun il-ħaġa, fim? Imma fimni, ma tistax tajt. Sajni qed ngħidlek meta mort l-ewwel darba mort hemmhekk. Taf kemm jien nilgħab is-Super 5 Pro. L-istess ħaġa. Anke jien jaħassa. Għal-madon fim ma naħdmu mbagħtu. L-istess ħaġa. Not li għarajt forsi jitilaw numru ma għat ma tirbaħ xej. Imma ma nilabx mela daqseg għos. Ikunem kazi, ġili mort darba minnom f'taka mort ġodar antika t-zguħontit, xejn maqbadna. Xejn. Ma ġili t-mort ġoċ, semmeta kienem dak il-flet, flet modern. Għedin nitkelmu ma spiritu u dan one of mind you, għaxaw ħafna jidu l-ek u koll għax bil-lejl, le, mux vera. Kelli kazijiet anki one of sinar, dan kien niftaka one of sinar, għedin ħazzebu ġo flet modern, ħazzebuċ, għedin nitkelmu ma spiritu, u dak izmin kontatni fil-bidu, u taf inti taf il-karattu tijaj kon nitċajt. U mamma dak wara kienar ma bqajx nitċajt, għax ħatta lima. U niftakar, għedin saqsuħ domandi u iġibna, u met għallu, inti mara jew raġel. Max kif semmejtlu xaħġa li ġibnija ta' d-daħk. U badna nitqu mux btu l-VP, jisuħdejna għalli shut up! Ġillus, għalli shut up. Għetnejlek saħtna konna jennu druħu, John Mark. ħavista jxuxin bellaħna, għalli waton ta' shut up għallek. Tej, saj, u kammu hello li għallek, mux għalilna, hello da. Ta' maħawu, jema. Jena, ma nafx, jestja stramba l-ħagġa diffiċli biex tara, zgur, diffiċli ħafna. Ħanejlek, xaħġa hemm sajjan, xaħġa hemm, jena kieku f'etnejlek. Jinsegwejt ħafna nis. Ma m'għandix ħin x'naħli, u ġieli ngħid il-verità, qed insemmu ħin, jien kon niftakar konna mill-programm ukoll. Kien ikun ġieli naqbdu ma kien ikun dak il-Bart. U konnejt jena xin namela u kiku jgħat id-darf nara filmu makte. U kon għedin naqbdu, ġili, u nejt il-verita, jkun dak il-keska. Tibda tirtriet, konna fejn il-bahar, konna xitovi niftakar. Għat-tissin kiku jgħat id-darf kut ramdawra mir makte u nfittet xieġiġ gallettiniet fittem u xaj, u nara film tajjeb. Ġili għaddilek minn daw l-affarijiet minn moħħok u kol. Le, għastja, le, għax diffiċli biex taqba, titkun eżatt fil-ġurnata fil-ħin. Issa per eżempju, Selmun kemmil darba badna, kemmil darba mort u l-istess dar kien dal-program. U xejn, assolatament xejn. Imma, għammar ma derx, għax kien li xie klissi. Għammar d-bek skoprejna, għadna forsi mela dakinar ma taqbad xejn, xej, semmek daqbadna xaħġa, Selmun. Dakinar xejn maqbadna. Meta ħodlux kopja. Issa mek fejn morna birmula, dejjem maqbadna. Maqbadna xejn dakinar. Forsi xkonna ħafna nies? Jistajkum. Dik tallem, ejna lek meta ngħidilhom, jien nixtieq nerġa' nagħmel ghost hunt, imma jekk ngħid nikteb fuq il-wall Facebook nikteb ħa nagħmel ghost hunt, ikun hemm xi elfu. Ma tistax, ma tistax. Biex tibda taqsam ton. Nekka, qed nibda nagħmel ftit u noħodhom, għax hemm ħafna jixtiequ, ħafna u tiskanta kemm nisa iktar mill-liġel hemm nisa għandhom iktar gatt se tiskanta li jkunu jridu imurru kja jaraw. U hemm ħaġa oħra qed niċċara, hemm ġieli kien hemm min jibgħat li għax nixtieq nkellem il-missi, jiena ma nistax jiena nitkellem mal-ispirti. Ħajbatulok ton. Ġieli nixtieq nitkellem ma' missi u nixtieq nitkellem ma' ħija. Jiena nitkellem mal-ispirti li jkunu maqbudin ikunu għadhom waħlin hawn. Ikunu waħlin fid-dinja. Mhux nitkellem ma' spirti li ommi u missieri ma domx maqna, għat ma jiddi li memmu kibin niprofa nkellemhom. Jien nitkellem ma l-ispiriti, għani kullum qabdinaw msik, kienu baqawaw. Għax huwa dak unfinished business ta' ġeneralment ħafna minnhom ikun jew ġew maqtula, jew suicide, fimt, ikunu baqawaw. Ma jkunux sabu
Kemm għara kemm uħur. U jkun hemm ħafna minnhom ikunu ilhom snin ukoll. Ikun ħafna minnhom ikun ilhom snin, mhix pereżempju Viċenti, jibqgħu lek hawn. Pereżempju darba minnhom kont madwum ma ħadx pjaċir biex jiena ġo ċimiteru avolja antik abbandonat mill-1800s. Imma xorta ma ħadx pjaċir, għax jisek il-mejtin film titħallhom jistu fil-paċi. Fil-fatt niftakar minn ġo qabar, tisbejt nisbu bum, bum, bum. Ejsu kien xaħat irrabjat, għatom isma ġmija ta' ħajam u għolem ta' imma jibqaw jisek. Jien dak laffajt niddeqin, għassa fuq għax Halloween ta' għax ilhom mill-1800s ma jintuż, imma xorta mejtin hemm ġew. Issa mill-1800s, biex veru imma. U dik kienet tajba wkoll. Titkellimna spiritu ta' soru, u tgħidilna biex nitolbu, u semmet l-isem. Ftit ħares l-isem, nsib l-irħama taħħa. Astja. Għatlu din ma qed nitkellmu xi qaltilna isema. Qed fuq l-irħama. Ġieli, eżempju, f'naqbad ngħidli. Ġieli kien hemm min ħa xi ħaġa miegħu d-dar. Jiena issa nitkellem fuqi. Jiena kont niftakar kien ġibidlan kien l-attenzjoni kien wieħed Alex għalli mhux għal xi ħaġa. Għalli ma tnara ritratt għalli kull ritratt li għandek orba ħmar dejn wiċċek. Għatlu ngħidlek il-verità nmutajta. Kinsiblek ir-ritratt anke tal-promotion ta' dak il-programm. Isni miflok kelli pappagall, orba ħmar hekk dejn wiċċi. Kinsibulek nibatulek. Ġivi dan anke promotion tal-programm dan madon fi orb, ħadd ma kellu l-orb, jien biss kelli l-orb aħmar. Bżajt, ngħidlek il-veta bżajt. Anke b'eżempju ritratt mill-bot. Taf inti qegħdin barbecue, tara tikka ħamra dejk, jara madon. Imma ma żmien telqet. Ma għamel ftit żmien hekk u ma żmien issa jew baqa moħħal miegħi dan u forsi dak l-istess wieħed forsi. Tant xi ħobbok. Jew tjarak fix-xawr, wara. Ajma. Jaqali l-Facebook jara ġibhom li minn Min werza u nkellmu ħażin. Nistja. Imma taf ixħati għal eżempju li esperjenza xi affarijiet id-dar. Jekk jien naf pereżempju marġa post, mbagħad kaxkar xi ħaġa oħra miegħu. Jiena naf il-każ ta' Dru ukoll li kellhom ġoddar tagħhom. Dik għalija lejwa. Dru John Mark. Dik oħra. Din qed nagħmel enfasi. Ma jilagħbux b'dat ċajt. Llum ma Luigi Board ma jilagħbux b'dawn l-affarijiet. Kien hemm ħafna każijiet. M'iniex qed ngħid li John Mark lab il-Luigi Board ta' ġifier. Imma x'imkien ġara xi ħaġa ġara. Din Ouija board hija logħba perakoluża ħafna. Darba rajthom jagħmlu, kont żej. Dak kien hemm każ niftakar tal-barbecue, dik tajba tal-barbecue. Qegħdin barbecue biex ħadd minnhom ġab. U Ouija board insomma. U waħda talet fjamma minn nofsak. U dawn beżaw u telqu ħallew kollox hemm ġifieri kien laki minn ġi wara. Nisab il-birra fil-silġ, il-laħama dej fuq in-nar, ħallew kollox kif inhu. Kollox kif inhu. Mela, ma kienx moment li ġabu Ouija board. Issa biex ukoll issa rajt anki għamlu ta' Hello Kitty biex jittaraw it-tfajliet, Ejju, mhux kollox issib. Kollox issib hu. Le darba kont ta' kont żgħir kont rajthom qed jagħmlu Ouija board imma tipo. Jista' jkun ma kunux qed jagħmluha sew, ma kien hemm ħafna każijiet, kien hemm. Kienet dana u vera tad-daħ il-ħaġa kienet. Jiena naf familja minn Bormla kienu labuha u spiċċaw kollha mietu b'accident. Ma nafx hekk kombinazzjoni. Ma wara li labuha kollha ma kienx hemm xi ħafna żmien twil ta'. Ejja. Skont ma min taqbad, skont ma li ma. Xumma huwa portal ġib spiriti żiena. U min jaf juża, u min jaf jerġa' jagħlaq il-portal. U min jaf juża, għax iltqajt ma' nies li jafu jużawha. Ukoll.
Jiena qatt ma għamilta. Xettiku fuq, dik kienet tinbih l-Amerika hekk, jisaloba. Ejwa, għadha sal-lum tinbih bħala logħba, ma it's not a game, tilabu ix. Iż-żgħażagħ avventurużi kunu rridu ma nafx xi jiddi l-ħaġa li tqiet tazza fuq in-njama u tagħmel iswaba u ħadd iċċenilja xi ħaġa tru din l-injama jisa xi ħaġa kif naqbad ngħidlek. Ma nafx jisek jien naf ħatoħloq xi ħaġa minn xejn, ma nafx. Għalija ma tistax taħdem ġo moħħ il-ħaġa. Għalhekk qatt ma kont. Jiena ma tantx naf fuqha, però ma smajtx affarijiet pożittivi ħanejdlek. Le, qatt ma smajt affarijiet pożittivi. Mill-lagħba qatt ma smajt affarijiet pożittivi, sfortunatament. Le, dik vera, dik qatt ma smajt affarijiet pożittivi. Qatt ma smajt xi ħaġa li Jena dik kienet fake għalija, Charlie, tiftakar tal-labsijiet? Ejwa. Dik kienet fake, dik ma nemminix jena. Dik naħseb iktar il-faham tal-ġollap, dik tal-lapes, forsi għamil reaction. Dal-axħar iktar jena eżempju, għettimmu lej ċertu affarijiet żgħar bħal dwal ġifiri minn mal-art eżempju dwal li jimxi u jerġa' jmur lura. ċertu tip ta' ħsejjes mekkaniċi u ħsejjes bħal boċċi repetitiv jew nkella within tipo boċċi qed niftakar f'każ meta kont il-Palazz l-Inkwiżitur. Jisu xi ħadd qabad pon boċċi ta' faħħom art. U ħiex niġrien ma kien hemm xejn laqgħa żrarat forsi żrar xejn. U niftakar miskin kien hemm il-kameraman kien għaldu żgħar ma kienx jaf fuq dal-affarijiet u ħsibtu ħajmut baqali hekk bil-kamera miskin. Ġbid rikordjajtu Dik rikordjat imma mhix aħna kien hemm programm ieħor. Ġi mhux meżin bid-drum konna nagħmlu programm fuq il-Malti niftakar. Dak kien fuq ma nafx sar minna assessib footage fuq YouTube xejn. Għax provajt insib. Astja. Mela u dnub jaħasra. Parti mill-fenomenu jiddeskrivi xi ħaġek. Eżatt. U dik kienet kif qed titfakkarni. Kien niftakar kienet tfajla qiegħda tkellimna li kienet waħda milli kienu jaqfluhom bħala ċella għal ċertu żmien u kienet mietet hemm. Ma daqqa waħda tisma' bħal qed ngħidlek bħal pon żvar jew ċaqew mal-art. U toħġu ma ssib xejn mal-art, xejn. Dik parti mill-fenomenu du għall-inqas. Jew fej jista' jkun hemm xi ħaġa li possibilment tkun ta' paranormal. Imma eżempju illum il-ġurnata jien nassoċja bħala l-affarijiet paranormali huma hemm ċertu affarijiet żgħar li daw l-affarijiet żgħar inkun nista' naqgħadhom minn ċertu affarijiet li qrajt u fejn nkun nista' nidentifika fejn nismem possibilità li hemm xi ħaġa hemmhekk. Bħal pereżempju min ikun esperjenza il-fenomenu tal-UFO jaf jesperjenza il-fenomenu tal-paranormal fejn il-paranormal eżempju ikun jibda minn ċertu ħsejjes mekkaniċi. Ġeneralment. Jien nixtieq naħseb hawn Malta ma nafx hekk kienx każijiet li ġew nisab dak, nixtieq li niltaqa' ma' xi ħadd. Smajt każijiet kellimt ħafna nies. Eżempju meta kelli l-Facebook kienu jibatuli ħafna stejjer ġifieri. Nixtieq niltaqa' ħażin kont anke nagħmel bħal reklam biex jakraw xi ħaġa fimt ikellmuna jew hekk imma n-nies qishom jibżgħu ma nafx għala. Il-problema hi li jekk hux physical abduction jew mental abduction jew nkella tkun xi ħaġa psikoloġika. Mhix hekk. Ġeneralment mill-hypnosis ikoll ġieli jaqbdu hekk. Imma fil-hypnosis bniedem jista' jgdiblek dejjem. Eżempju jiena mbagħad mill-ADHD huwa ħafna diffiċli biex tihipnotizzani. Fim? Issina. Għax kellimt ma' tlieta li hypnotizzaw in-nies. Fil-hypnotization mhux dejjem tkun kif naqbad ngħidlek taħdem jista' jkun il-bniedem li jkun hypnotizzat jista' jkun qed jigdeb. Jista' jkun ukoll nafhimni ma nistax ngħid għax s'issa qatt ma ġejt hypnotized. Jista' jkun eżempju wkoll li naf il-hypnotista
iddaħħal ċertu affarijiet ġo moħħ il-bniedem. U l-għet jgħid dak li xassama xaħġa. Fimtnelek. Makes sense u kolla. Ħafna key factors li jistaw jilabu kontra xurxin. U ħaġa skanta minn ġo l-Amerika, percentaġġ qawwi ħafna. Ejjo, jaħdmu bieħ, fem, aħna mhux qed ngħidu sma' li hypnotization ma taħdimx. Imma hemm ċertu fatturi fej pereżempju il-pazjent jew sejħlu li trid jaf li jkun qed jikdeb ma jkunx vera hipnotizzat. Fim? Jew mhux qed ngħidu għax dak li jkun qed jihipnotizza jkun qed jagħmel xogħol ħażin. Ma nistax għalli ta' meta jagħmlu hekk ukoll speċi anki naħdint ma' nies fil-passat kienu jivvintaw fimt. Jiena rid noħroġ il-verità. Ma għalfejn għandek tikdeb. Mhux hekk. X'inhi s-sugu li tikdeb? Per eżempju, il-K2 meter. Darba mnallattu li intom kelli il-mobile fil-but minna li għatfejtu. Kiet jixel, kull darba għaddi minn warajja. Issa kien emmin, missa nsemmi jismiet, inti għed ħares il-K2 meter kien jixellek il-walkie-talkie għalfej. Għalfejn il-nies, il-verita, irrit il-nori jomien, mux għalfej għandin inventa, satiħu. Le, xej muħat. Muħat u xej. T-diskreditar u għalfejn, ma nistax nifema jindin. Ma nistax nifema. Jimmax naħli l-ħin tiegħi u l-qas naħli l-ħin taħtiħu. Mhux hekk. Jiena l-verità. Jiena għalhekk qed ninvestika l-paranormal għax dejjem nipprova għax mhux dejjem tiskopri. Jien nixtieq kieku il-gruppi li għaw Malta naf li hija diffiċli u tkellimna diġà aħna sawa. Jien għadu kollha u jgħadmu xi ħaġa fuq xi ħaġa sortanijiet. Jien nixtieq ukoll imma l-unjoni fala forza. Mela. Imma il-problema li nara jien fil-paranormal għaw Malta fuq dal-istudju huwa you have to go back to square one, xiġifieri. Tiddatta strateġija bħalma jużaw barra l-lum il-ġurnata. Mela, naqbel totalment. Għawek daqxej tikkalura xiex. Għanna bżon ċertu kameras u ċertu sensors. Mela. U l-lum ħafna biex taħdem ta' biex taħdem imma. Temmil xej li int per esempio niġu nidevu jina rajt footage fuq YouTube li l-spiritu jiġi jider abjad. Issa ma nafx ma sibx tifottew ħanejdu, għedina li rajt fuq YouTube. Ma ġaw biex taħdem illum, Termo. Ux termo xaħġu. Għaw biex taħdem ellu. Għaw biex taħdem imma trid ikollok il-flus. Dik, għazgħada mux bxejna, dal-apparat mux bxejna. Hemm ħafna xi jista' jsir, hemm ħafna sensors. Għax l-Amerikani sew dal-affarijiet, l-Amerikani dejjem jiġu jiskopru, għalla dejjem jaħdmu u joħorġu affarijiet ġodda. Ma nafx hekk qasma Skinwalker, tkellimna Skinwalker. Ejwa, dal-aħħar anki. Issa hemmhekk jgħidu li huwa paranormal hotspot, imma fil-verità min jaf xemm. Min jaf, ekku. Min jaf xemm huwa questionable, imma n-nies Però jgħidu llum li qed isemmuha ħafna dil-fenomenu fil-Skinwalker nismaħha ħafna jekk imhu fuq TikTok inkollu ġibu xi footage u hekk. Imma nibda nitħarret imma x'qed juri li huwa Skinwalker. Skinwalker huwa Għax iġib black kelb forsi stramp. Il-fenomenu huwa dejjem ta' shapeshifter, fimt il-shapeshifter issibu kullum kien. Imma forsi nsejta kien kelb għaddej u daħala f'moħħu l-Skinwalker dan. Min jaf. Hemm ħafna teorija, hemm ħafna stejjer, hemm ħafna affarijiet li għalija kultant ma jagħmlux sens, imma l-ħadd teoriji bdew jagħmlu sens, imma ma nafxu, jiena l-aspett tal-paranormal se naraħ aspett teknoloġiku fejn. Illum ħanejdu hekk illum hawn biex taħdem. Illum hawn kif qed tissemminti teknoloġija kbira ħafna. Ma il-fenomenu nifsu qed naraħ bħala teknoloġiku. Bħala l-fenomenu nifsu. Għalhekk qedlek biex taħdem illum il-ġurnata u nistgħu nikkonkludu ħafna affarijiet. U tajjeb li ngħidulhom in-nies ukoll. Jiena tifel kellu każ ura. Li ġieli ġeneralment bħala del tarhom ukoll l-ispirti. Jew kellha pereżempju tarhom minn taħt il-għajn il-xaħat u ddawweġ ma ssib il-ħadd. Kellem ħafna każijiet, però delli jitiwa. It-tifel u kien hemm xi ħadd ieħor fl-istess post fejn ma t-tifel ukoll l-istess del ta' raġel jaqsam it-triq. Del huwa komuni, del jista' jkun xi ħaġa li tkun. Li nemmen li naħseb biex qasam it-triq naħseb joqgħod daqqa ta' karozza miskien miet hemmhekk, allura del tiegħu. Bil-fors imma. Bil-fors kien bniedem jista' jkun entità minn ġo xi dimensjoni oħra. Jista' jkun ukoll.
jista' Jistekku, jina ma niskludi xejn, jina sirt ma niskludi xejn, ma nix risposti għalihom dawn l-affarijiet. Jien nara kif qed nara l-fenomenu bħalissa. Illum il-ġurnata, insomma, hija bħal pereżempju l-UFO huwa dal-pjano. Fimt? Jien naf id-dell huwa dak l-speaker tem. Issa immaġina jien naf l-ħsejjes huma l-kitarra. Immaġina xi darba jingħaqdu kollha u joħolqu orkestra. Kif Tifhem xi rid ngħid. noħorġu niġbu Immaġina. Allura jien għalija il-fenomenu qed narah. Illum daqda l-istrument. Fim? Illum dal-bniedem esperjenza di xi ħaġa biex qaqlitu, ikollu kurżità. Fimtu dik in-naqra żejra ħadd kabbar. U bħalma ġara li insomma, jien minn dell-esperjenza tal-UFO spiċċajt qed nagħmel podcast. Ekku, lex, tkun għaddejt minna, tkun għaddejt minn ċertu affarijiet. Issa Il-kurżità, pereżempju jiena naf wieħed il-kurżità. kien miegħi fit-tim, issa kux vera jew le ma nafx, imma konvinċenti ħafna kien li u jagħmel ħafna meditation ukoll. Li dan, one fine day, qabad jikkomponi l-mużika. Għal-qasqat ma maġinajt għan jikkomponi l-mużika, imma meta beda jikkomponi l-mużika, insejt għamit Vangelis, jew Vangelis, ma nafx kif tgħid. Nafalli għal-persuna. Naħseb inti tafu dal-persuna, naħseb kien naħseb istiden fuq il-program tijak, naħseb ukoll fuq il-podcast. Jakux vera, jew le jiena, ma nafx, jiena kien għalli u kien konvinċenti. Ta' Popolino, kontent ta' Popolino. Ejwa. Jakux vera, jew le jiena ma nafx, jiena ma kien vera konvinċenti għal kif mit Vangelis għallu Ma nafx. Ma nixtieqx insemmiħ. Le, għassin, missan semmiħ. Jagħmel li jrid. Għaxu ma tiħu għaliħu kolla, Jagħmel li jrid taħallasu. Għax affarijiet daw. U qabad jinfexxi għajarni qatt ma jartilħat. La, missew li tajjar, kien hemm każijiet fejn ma qbilx qatt ma jartilħat, jiġi missew li tajjar hux. Le, xekku. U jiena wieħed minn l-aħwa ma nżemmix ismu. Kien jieħu għalih meta kienu kritika, meta jisma' kritika. Le, kritika hija. U jiena kon ngħidlu tew xu għalik, itgħallem il-kritika. Qed toħodha mod negattiv. Mhux hekk. Jiena dejjem tallimt mill-kritika, jekk jgħidu vera kos. Jinxetlek għetlek għandna bżonn sensors. Sensors biex isma' nippruvaw isma' di to the accurate. U tajbin dawk is-sensors ta'. U jiena naħseb anki dawn is-sensors li jużaw għal-babies. Dok vera sensitive ħafna. Mhux qed nitkellmu dawk, aħna qed nitkellmu sensors professjonali, dawk hocus pocus jiġu. Imma kien hemm każijiet fuqhom dawk ukoll, rajt każijiet. Immaġna li hawn sensors apposta llum li huma ħafna b'sakkithom. Sensors li jiddetektjaw ċertu affarijiet fl-atmosfera, fl-arja, fil-kamra, ċertu imbalances. Teknoloġija inkredibbli li aħna biex da għalhekk jiena nixtieq li jkun hemm xi assoċjazzjoni sura ta' nies li tinvestiga daw l-affarijiet. Tal-aħħar nkun ngħid xi tim ġodda ma nafx fejn inqalgħu ta' żgħażagħ. Jgħodu għama moħħom hemm u diku investigaw. Le huwa tajjeb. Le huwa tajjeb jiena nħu pjaċi anzi nixtieq ninvestiga waħda magħhom u mhu bħala guest imma mhux nindaħal inħallihom bidejhom. Għalhekk huwa tajjeb kieku jingħaqdu kollha f'daqqa. Fimt? Wara forsi dak ma jaqbilx ma dak imma tista' tintaqaf. Mhux hekk jiena wkoll naqbel magħha ma nafx jiena l-ex kollegi tiegħi jekk iridux jaħdmu miegħek. Jien naħseb li jaħdmu miegħek sarraħ rasek. Taħseb jinek jaħdmu miegħek naħdem magħhom imma m'għandix inkontrihom. Dalla ma qbilniex u ħriġt minn grupp u formajna grupp ieħor. Misunderstanding kulħadd ikollu. U fil-fatt niftakar il-grupp li ftaħt jiena u anki id-dru kien ġok ċina tiegħi. Niftakar kienu ġew id-dar tiegħi u niftakar Andrew Fendor ħareġ bl-isem semmuh Ghost Squad Malta, GSM. L-istja, it-rhymes, bħala isem. U minn hemm inħolqot, niftakar fik ċina tiegħi. Nixorbu tnejn bira nitkellmu. Kemm ilkom għaddejjin, Twan? Illa Ghost Squad Malta jien niftakar naħseb xi 2012. 12 sena ġifieri. Mela. Jgħaddi żmien. Mort mela f'postijiet ostja. Mela. U ma tkenna t-tir li anki mu ximkien jew minn Romanija ximkien Eastern Bloc ngħidlu jien. Dru mar għandhom. Dru kien mar dak il-programm li semmejt, imma dak il-programm li semmejt
ma baqax l-istess, ġo ma tqisu ġabuħ bħalli kif fimt. Ma diġà hemm xi ħaġa hekk bit-treasure hunts u affarijiet, ma nix għalfejn nħalluh paranormal. Ma nix għalfejn immorru nagħmlu treasure hunts, għax ikka titlef is-sugu tiegħu il-programm. Imma meta tara programm Malti sieħbi qed tara il-Bollywood tal-Indja, kull film ikun hemm musical ġofja. Sena vera, jekk nibda ngħid ħassa l-ewwel mhux għax ħdimt fih jien, l-ewwel mal-ewwel season kien bellezza kien. Ħatara xi ħaġa. Imma season 2, season 3 kienu bil-games. Xi ngħidu? X'inhi jiġri? Fil-fatt ma bqajtx insegwa, konna raħu noqgħod nirrabja ngħidha kif spiċċa. U dak ukoll kien ħażin. Niftakar meta ħdimt jiena fih, kien hemm persuna li jidħol jiċċallenġa l-ispiriti. Ma jmurux hekk l-affarijiet. Inti immaġna xi ħadd jien nidħol ġo darek, ma qed tibża tkellimni, oħroġ jekk inti bully. Jien nixtieq nieħu intervju lil xi ħadd possedutur. Dik għandek oħra question mark, jekk ikunx vera possedut jew għandux problemi mentali. Dik wkoll. Dik ukoll għandek. Nixtieq ikun sipi xi Għax kapaċi forsi għandu problemi mentali dan ma jkunx. Hekk kemm ngħidu li jkun real deal. Kun taf li vera possedut istja. Kieku jien naf għalax m'għandi mistoqsijiet x'insaqsi kieku inlostja. Mux naqra ta' għajt ma' x-xitan. Darba nsejt astja kien hemm xi ħaġa u x'kien jismu dak Mirko? Meta jkun hemm conversation with the devil? Insejt x'kien. Insomma kieku interessanti tkun. Interessanti ħafna tkun hekk kien sejbiet anki niġi ma huwa mal-kwintinara. Mhux hekk le, kieku hemm ħafna domandi x'insaqsiju. Il-kurżità. Il-kurżità. Jien niftakar ta' Jekk hemm xi forn tal-ħobs hemm ukoll. Ġiġġa moħħi niftakar ta' kon żgħir, meta minn dejjem kont nħobb rock, minn kelli 12 sena minn dejjem kont nħobb rock u heavy metal. U niftakar kont ninħaraq dak iż-żmien. Għax kien jgħiduli mużika ta' xjaten u kont vera ninkazz, illum noħdu bħala kompliment. Allora, nadu kompliment. Ħanejdlek, il-ħaġa, il-Knisja kienet tikkondanna dal-mużika u imma il-Knisja għamlet ħsarat l-mużika tagħna ma mletomx. Ġieni nsib xi ħadd jgħid satanist ngħidu ħej Satan. Mhux hekk ma tant kemm kien ġieli nagħmilha u laqas jissinifika hekk xi il-Knisja wkoll din kien nagħmilha Dio għax Ronnie James Dio għax ġej minn familja Taljana u aħna nagħmluha meta xi ħadd jisħed il-mallokjo. Toħroġ biex ma jistek. U li jagħmel niftakar rajta kemm il-darba. Xi pose hekk li jużaw il-rockers, fim? U kien jagħmilha fuq il-irun, fuq il-stage. Kien jagħmilhom il-irun. U minn hemm ġid mhumiex vera li jissinifika l-irun tax-xitan, imma llum I don't care, jridu xi jridu n-nies jinlaqgħu li nħobb il-mużika ta' vera, għax kif qed ngħidu, l-Knisja għamlu kommedi m'għandniex għalfejn nidħol fija dik imma għamlu, l-rockers qatt m'għamluhom da ċertu affarijiet, ġifieri m'għandniex għalfejn nidħol fija. Ħafna semgħu stejjer x'għamlu l-qassisin. Ġifieri m'għandix xejn kontra l-Knisja Kattolika u min jaf x'għandhom il-Vatikan. Mhux jien. Di darba jien Antoine Cortis qed jitkellem. Mela ton, x'għandna l-futur ton? Jiena fuq domanda kbira tan-nies nipprova norganizza ghost hunts. Però ma rridx li jkun hemm ħafna nies. Pereżempju naf ġibna 10 jew anke 5. Flimkien Mandru? Nixtieq nerġa' naħdem Madru. Jiena nħobbhom idru John Mark jisom ħut iż-żgħar ngħidilhom jien. U nħu pjaċir naħdem magħhom. Kellna clash istaġi fil-passat imma dak kulħadd jisom bħal aħwa ngħidilhom jien meta jkollok xi tgħid maħutek jew hekk fim. Nixtieq nagħmel ghost hunts. Nagħmel ftit mhux li nkunu ħafna. Ġeneralment meta tkun ħafna ma taqbad xejn. Mhux hekk. U anke jkun hemm min forsi joqgħod jitħak jitnejjek fimtu lura Isu minħabba forsi ħatti u ma taqbad xejn. Anki jkun hemm xi ħadd joqgħod imessil xi ħadd minn wara. Mhux hekk biex joqgħod ibeżza, mhux hekk. Mela. Le.
Daw l-affarijiet nkunu seri, nkunu professjonali. Daw l-affarijiet. Għadnejja kif ngħidlek qabel darba ċajtajt u ma ġejx ċajtajt iktar. Ħatta t-talima ġifieri. Werritek. Ejwa, dak il-shut up kien evil, dak il-vuċi jek, shut up! Et ngħidlek, l-eyebrows għaw fuq mal-hairline tal-għawli. Il-lostja. Dak għalli shut up! Jiena darba kont ħsibt li rajt xi ħaġa mallum il-ġurnata jkam with terms li hija għattusa, kienet għattusa ġifieri. Imma dak il-ħin waqfet qalbi. Taħseb li ċert imma li forsi kienet għattu. Dak il-ħin men bil-bejl qata u l-osti mbagħad itallimt liqta test meta jinħasdu huma wkoll jimxu fuq ġissajn u meta. Ejja, rajt xi footage rajt footage li kien hemm tagħtes li ta' Kristu. Imma qata sertat qattusa sewda u fidlam. Għalhekk mhux tajjeb tantaqa' ma' qattus iswed fidlam. Mhux għax is-seħħta għax alla bil-qata. X'jaħsdek mhux jaħassu qattus iswed ma jagħmellek xejn. Xejn. Fatti li ktar. Qabel jaħassu kienu minn dak qatlu nies innoċenti għax kien ikollhom qattus iswed fil-Medjoevo jgħidulhom huma sħaħar. Ta' tiswed l-isbaħ. L-isbaħ vera, l-isbaħ. Smajt li Malta ma jibijawhomx tajdu jkunu jisaqsuk għalfejn, pereżempju trid qattus iswed. Għax jaħassaha, ma kontx naf għadin ta' ġifieri. Għax hawn min ovvja is-satanisti jissekrifikawhom. Misconception imma ta' għax ta' tisuma halfway in halfway out. Allura dejjem jużawhom qatt ma jgħotluhom. Ma jgħotluhomx jekk ma jgħotluhomx aħjar imsiken. Naħseb li jkun qed jagħmel xi ħaġa ħażina. Jekk ma jgħotluhomx aħjar imsiken xi għandi qattus iswed jien id-dar ħassa ħażin. Le, ma naħsibx li huwa xi ħaġa sew. Ma naħsibx li adottawha minn vera ma jaf x'inhu jagħmel. Ħassa kieku tajb mela jekk ma joqtluhomx hum msiken. Għax inti l-qattus dejjem kif qedlek huwa halfway in, halfway out. Ġifieri huwa fil-mitoloġi, mhux fl-ideoloġija li l-qattus huwa bħala portal. Għalhekk inti dejjem tuża qattus. Nisma'hom jgħidu anke proteġuk minn spiriti żiena wkoll tagħtes. Ma nafx ngħidlek naf li hemm ktieb. Vera, Ozzy and he's doing a good job. Keġġi xi ħadd mija jiddar tikeċċih. Ktieb nixtieq nixxieħ how to know that your cat wants to kill you. Xi ħaġa minn għalija. Issa? Nħobbu tagħtes. Anki jiena, ma kont iktar klieb imma badħuti kien iġibu tagħtes. Mad niftakar kont sib dan kit niswa ta' 20 għal miegħi, niftakar kien żgħar kont l-ewwel ġimgħa tieħ il-bottle. U l-lum saqqattu zdaqżiex jam xawwat li. Ma, grazzi ton. Thank you inti, għattjaċi. Jinnaf, nibbatu Mirko titħajr terġa tmurin. Namlu ghost hunt, ma munkunux ħafna nies id-darba. Tiġi maħna? Ma li xie ċebsinti. Mela, ton, qabel ma nagħlqu xaqt intik dan ukoll? Thank you. U ma tlaħ ħaġa favoriti għaj. Da, grazzi. Għaljen. Mill-printer ta' Mirko li. Proset, Mirko. Il-printer minn ta' Patrick Prince. Na nissa nizbaw, istek mużavi. Vera joħorġu d-dettaljati. Vera, stra, vera d-dettaljati. Impressionanti, daqxej ta' printer u għek. Alien Grey, għara. Għaz kbira. U hemm koluri li trid, ġifieri palissa nipprintjaw UFO. Sabi ħafna, sabi proset. Thank you, Ton. Thank you inti, Sajjan. Thank you ħafna minn qalbi. Thank you.